avukatrija kollu qed nitkellem għan-nom tal-applikant u ninteressa l-kontrett għalili qal. Jien kif nifhimha jien ejja tibda. Il-pjan ta' struttura kemm huwa liġi. Huwa liġi ta' ċertu għamla partikolari, għax huwa liġi li jagħti diskrezzjon lill-awtorità biex tiddeċidi. Jifisser l-awtorità preċiżament tapplika moħħa għal dak li hemm fil-pjan ta' struttura biex tara li ma naħdem deċiżjoni ta' żvilupp kustattivu. M'hemm xejn li jorbot anke il-famuż kliem li tqal fuq komwan, m'hemm xejn tassattivu li jorbot u li jeskludi. Jesprimi bħala xewqa u għax xewqa li jiġu konċentrati f'ċertu bini. M'hemm xejn li jgħidlek kieku leġislatur rrid jgħid parlament ma jistax jiġi imqiegħed f'bini ġdejt, kien jgħidu naħseb kien jaf jgħidu ma ħalux dan. Mela huwa evidenti li l-pjan ta' struttura jħalli bidejn l-awtorità biex tuża d-diskrezzjoni tagħha biex tiddeċidi x'inhu l-aħjar iżid. Fil-fatt ħaġa hija li inti jkollok an over-rigid adherence to policy statements. Il-policy jridu jiġu interpretati fiċ-ċirkostanzi tal-klas. Preċiżament dak li qed tiġib bitata li tagħmel l-awtorità. U mhux kif qed jiġi suċċerit lilha li jintrapat idejn l-awtorità u ma tista' tieħu deċiżjoni ta' xejn għax l-awtorità għandha diskrezzjoni speserġita. Ma tistax tabti kateki diskrezzjoni. Paċenzja bija, jekk għandek xi iġju fuq dak li qal is-suddelija, nitolbok l-istessa tilja ma nistax ngħidlek jiena, għaliex mhux il-kompitu tiegħi, jiena m'iniex l-imħallef u m'iniex xi jaħdem il-preparazzjoni tal-inġibu u jesprimi kwistjoni b'mod lingwistiku għawek se jkolli bil-fors bi kontesta l-livell lingwistiku tal-professur Revalo Kolli. Ma sinjuri, issa jiena hawnhekk jiena mpjedat uffiċjal tal-gvern minn xi, professjonist jiena mpjedu ħadd. Imma jekk issa il-periti ma jfux. L-avukati ma jafux il-liġi ma jfux. Il-planners ma jifmux u bil-fors kitbu għażin. Jew għaliex meta ma jitilbu mill-kamra jekk għadhom ippjegat għall-perit li għandu. Ħadd ma jifhem xi tajjeb, to tagħmlu ftit ġudizzju intom tal-kritika tal qed issir u tridu tinjaraw fil-fama tiegħi. Intom mhux il-gvern, il-gvern irid jisma' dejjem il-projettajiet u l-alternattivi differenti u xewqat differenti għall-pajjiż. Però intom tridu tinjaraw tip ta' oġġezzjoni bħal isma'. Kieku flokek għamilna mod ieħor. Issa il-konvenzjoni li qed nagħmlu l-għażla tajba, ismi li ħadna biex niżimgħuha.